Inselmilkom l-ħawa. Ekku wasanna fl-aħħar ħadd tal-Avvent imqaddes minn hawn ftit ġranet oħra niċċelebraw il-festa għażiża u sabiħa ta' ferħ il-festa tal-Milied. Però illum dan ir-rabaħat il-qari huwa mimli għandu ħafna profondità fuq dak illi aħna nemmnu verament li ġara fit-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. L-istorja l-istorja tal-Milied, dik l-istorja li nħobbu nirrakkuntaw aħna u nisimgħu wkoll fil-Kotba Mqazza u nħobbu nirrakkuntaw ukoll mod speċjali lit-tfal tagħna. F'din l-istorja bħalma se nisimgħu fil-qari illum jidħlu dawn il-personaġġi, Marija u Giuseppi, naturalment dejjem daħlu fiha din l-istorja, u anki llum fil-qari se nisimgħu wkoll din l-istorja il-personaġġi ta' Elisabetta u anki ta' Ġwanni bina. Fl-ewwel qari tal-lum il-profeta Mikea jitkellem fuq Betlehem, il-post, il-belt fejn kellu jitwieled Sidna Ġesu Kristu. Jitkellem il-profeta fuq is-sultan, mhux sultan ta' din id-dinja, mhux sultan bħalma nifhmu aħna ta' din l-art, imma sultan u salvatur tal-umanità kollha, tal-bnedmin tad-dinja kollha. Mikea illi qal din il-profezija illi fil-fatt seħħet u ġrat propju f'Betlehem bit-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu li kien verament is-sultan tagħna u s-salvatur tagħna. Imbagħad għandna t-tieni qari fl-ittra lil-Lud illi jitkellem ħafna dan il-qari fuq il-liġi antika, dik il-liġi tal-poplu Ludi illi biha kienu jippruvaw ipattu għad-nubiet tagħhom. U allura biex ipattu għad-nubiet tagħhom kienu jagħmlu offerti u sagrifiċċji ta' annimali, tal-bejjem u ta' offerti oħrajn. U f'din il-qari jitkellem ħafna illi għalla l-imbierek, il-Kittib Imqaddes, dawn issa m'għadhomx aktar jogħġbuh dawn l-offerti u dawn is-sagrifiċċji. Imma l-iktar sagrifiċċju li jogħġob lill-Alla huwa s-sagrifiċċju ta' ibnu stess. Ma kien hemm l-ebda mod biex aħna mpattu għad-nubiet tagħna jekk mhux bil-sagrifiċċju u bl-offerta tiegħu personali ta' ibnu Sidna Ġesu Kristu. U għalhekk huwa l-isbaħ offerta li qatt seta' jingħata lill-Alla. Il-Vanġelu mbagħad għandna propju l-bidu ta' din l-istorja. Wara it-tħabbira illi l-Anġlu għamel lil Marija, issa għandna il-viżitazzjoni. Għandna l-istorja u r-rakkont ta' meta Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Marija marret għand Elisabetta propju fl-iktar mument importanti tal-ħajja tagħha, meta verament kellha bżonn għaliex naturalment fix-xjuħita Elisabetta kellha bżonn ħafna l-għajnuna peress li kienet qed iġġor tarbija. U Marija propju f'dak l-aħjar żmien importanti marret tagħtiha l-għajnuna tagħha. Ekku anki dan ifakkarna illi għalla l-imbierek fl-aħjar żmien tal-ħajja tagħna meta aħna konna mbedin minnu permezz ta' dnub, batinna l-iktar ħaġa importanti, batinna lill-Ibnu Sidna Ġesu Kristu biex jifdina. Din prinċipalment hija l-qofol kollu tal-istorja tal-Milied, storja li sseħħ kontinwament fil-ħajja tagħna. Alla ukoll tagħna l-isbaħ rigal, huwa ukoll il-Milied huwa żmien tar-rigali, huwa żmien fejn nagħtu r-rigali lil xulxin, però bqgħu ċerti li l-aktar rigal sabiħ ta' jolna Alla l-imbierek permezz tal-persuna ta' Sidna Ġesu Kristu li sar bniedem bħalna. Dan ir-rigal li tagħna Alla għandu isem u l-isem tiegħu huwa Ġesu Kristu. Ġesu Kristu illi ingħatanna minn Alla il-missier bħala rigal fil-ħajja tagħna. Però ma nieqfux hemmhekk biss, imma dan ir-rigal irridu nsarvuh ukoll fil-ħajja tagħna billi aħna permezz tal-ħajja tagħna u permezz tal-mod kif aħna ngħixu għall-ħajja tagħna inkunu qegħdin nuru napprezzajna verament dan ir-rigal minn qiegħ qalbna. Insellmilkom il-paċi magħkom u nawguralkom il-Milied it-tajjeb.